Id-deputat u kelli mewlieni nazzjonalista għall-ġustizzja Joe Giglio saħaq li kellu jsegwi l-pożizzjoni tal-partit tiegħu meta mistoqsi barra l-Parlament kif ivvota kontra liġi li issa qed jipprattika u juża fil-professjoni tiegħu ta' avukat. Giglio qalilna li la daħlet il-liġi taqbel u ma taqbilx trid tuża. Inti qed tuża l-liġi tat-taxxa. Imma fil-Parlament votajt kontrija, ma taraħħiex ipokrezija di. Laqa xejn għaliex il-liġi once daħlet fil-pajjiż tittuża. Issa taqbel jew ma taqbilx ma ħadd tittuża. Iżda meta komplejna ninsistu miegħu il-kellim tal-ġustizzja ħasel idejh u qalilna li dik il-pożizzjoni li ħadet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Allura kont minn ta' quddiem biex qed li ma votajt kontrija. Illum qed tużaw qed tgħid li għandek riservi fuqha. Ħanajdlek li kont minn ta' quddiem forsi dik kienet pożizzjoni li ħa il-partit. Staqsini wkoll dwar il-kritika mid-deputat kollega Albert Buttigieg, l-eks-deputat David Take u anke Matthew Caruana Galizia. Fil-post jiena ma rajtx dak li qegħdin tiktbu intkom. Kien hemm ikkummenta fuq il-fatt li kien din il-liġi intużat, mhux biss f'każ wieħed iżda fiżjed minn każ wieħed, u l-kummenti kienu b'mod ġenerali u bl-ebda mod ma kienu kritika diretta lejja personali. Semmew bismek. Fil-rajt jiena li semmejtu intkom, rajthom jiena rajt ta' Albert, rajt ta' Take li semmejtu, rajt jidilni ta' Caruana Galizia li semmejtu, f'dawk il-post jien personalment ismi ma rajtux. Bl-attakki iżda bdew minn Albert Buttigieg li fuq il-medja soċjali qal li żewġ accountants akkużati b'evażjoni ta' taxxa u ħasil ta' flus ħalsu dak kollu devut minnhom u l-qorti spiċċat ma kkundannathomx. Kiteb li din il-liġi qed teħles lil minnu akkużat bi frodi u ħasil ta' flus bil-frażi tkun kulħadd b'xortih. Miegħu ingħaqad ukoll David Take li skontu bil-każ li ddefenda Giglio, il-ġustizzja nqalbet ta' taħt fuq. Hawn ikkummenta Matthew Caruana Galizia li kien iżjed espliċitu fejn ikkonferma li għaż-żewġ accountants der il-kellim nazzjonalista għall-ġustizzja stess. Sa dan it-tant fl-aħħar ħarġa tal-kulħadd ġie rappurtat li nies qrib Giglio qed jirritaljaw u jagħmlu pressjoni fuq il-kap nazzjonalista Alex Borch bitwissija li jekk dan l-attakk mhux se jieqaf, il-partit se jkollu problemi kbar.